11 il-kontrat ta' baxaturi li kienu publikati mil-gverni 3 fil-axija juru li sajmi t jang il-mibawta tal-mota Enterprise fit-ċina għanda l-istess kondizjoniet ta' baxaturi oħrajn. Begħdawn il-kontrat ti komplu l-kritika ta' sajmin mbuzuttilu l-oppozizjoni nazjonalista li mitzi se ta' dina trattament preferenziali għaxija Martin Ministru Konrad mitzi. Aċur sħahint għalli li t-sidda salarju li laħħa 13.000 euro. Iżda salarju taħħa huwa ta' 3.700 euro fi shar kif t il il li btaħħa publikata fil-parlament naritnejn. Minn din il-publikazzjoni, Simon Buzutil ba' għaj persisti bla' takki fuq Simon Siljang għal dan il-gvern wieġeb billi għan li wara li -kapta l kapta tal-oppozizjoni n li kienet jivvinta min znidu dwar il-paga ta' sajmit siljang issa tilaqba tax frenad biex jiprofa jidġustifika li l-un nifsu. Il-gvern fakkar li għabat tri differenti min l-amministrazzjoni t fil-mod kif jieġbet investiment lejn Malta u sajmit siljang tinsab biex ta’ tattira l-investiment u l-kummerċ lejn Malta. Kinaun il-gvern li jie kontratti juri li sajmit mandiċ kondizjoniet differenti min ta' oħrajn. Fos dawn il-kontratti jem tal-ex-kandidatu u attivist nazjonalista Richard Muscat li kien ħatar l l-Irlanda. Anke nowelbu tġiċi ċikluna li kien ambasġatura Danimarka kellu l-istess kondizjoniet. Fos il-kontratti publikati kien jem u dakta Joseph Zamita Bona li kien ambasġatura l-Renjunit u li l-lumwa mibaut speċari tal-gvern biex jattira n-negozju. Frist istqarrija li akkumpanjat dawn il-kontrattint għan li differenza bejn gvern laburista gvernijiet preċedenti u għan li dak tal-lum iġi lejn pajizna ir riżultati